L-Uffiċċju tal-Metzek fl-Università ta' Malta irċieva aktar minn 9,000 applikazzjoni għall-eżamijiet taċ-ċertifikat tal-edukazzjoni sekondarja magħrufa bħala SEK u tal-matrikola, il-Metzek. Is-sessjonijiet orali u bil-kitba ilhom għaddejjin numru ta' ġimgħat u waslu fit-tmiemhom it-tnejn 6 ta' Ġunju. Għall-eżamijiet tas-SEK applikaw aktar minn 5,000 student, filwaqt li għall-matrikola daħlu aktar minn 4,100 applikazzjoni. Id-direttur tal-Metzek, Dario Pirotta, spjega li x-xogħol minn wara l-kwinti għall-eżamijiet ta' Mejju ikun ilu li beda diversi xhur meta l-ewwel jinħatru dawk li jiktbu il-karti tal-eżami. Hemm numru ta' nies involuti, jiġifieri numru ta' nies qed niftehmu minn setturi differenti u jinħobb inqishom bħala esperti fis-suġġett u fil-livell ukoll għaliex ħafna drabi jkunu għalliema li għalmu jew qed jgħallmu s-suġġett, allura jkunu jkollhom għarfien tajjeb ta' xi mistenni mill-istudenti f'dan livell. Minn hemmhekk jiskatta x-xogħol tal-loġistika biex jintażlu l-postijiet fejn ikunu se jsiru s-sessjonijiet u anki jinħarġu l-iskedi tal-eżamijiet. Sa dan it-tant jitfasslu l-karti tal-eżamijiet. Kif tiġi sottomessa l-karta mbagħad jibda proċess ieħor hawnhekk ngħidulu ta' vetting biex naraw li l-karta kemm jista' jkun ma jkollix żbalji tkun qed tiftiem anke minn student ta' dak il-livell, jiġifieri id-domanda hija ċara l-student x'għandu jagħmel jew x'inhu mistenni, u mbagħad tiġi printjata u tkun lesta għal dik il-ġurnata tal-eżami. Ma li titlesta sessjoni ta' eżami, numru ta' eżaminaturi jibdew proċessi ieħor biex jikkoreġu il-karti tal-eżami. Bħalissa hemm numru kbir ta' nies li qegħdin jikkoreġu, hemmhekk hemm bniedem jew tim ta' nies li qegħdin jikkoordinaw kollox bejn in-nies kollha li qegħdin jikkoreġu mbagħad fl-aħħar dawn il-marki jiġu kollha compiled u jingħataw kollha u hekk ikun hawn meetings twal ħafna biex niddeċidu issa il-gradi li għandhom jieħdu l-istudenti. Ir-riżultati jaslu b'SMS, bil-posta jew bit-tnejn f'nofs Lulju. Bħalissa l-Uffiċċju tal-Metzek qed janalizza wkoll possibilitajiet oħrajn ta' kif jintbagħtu riżultati fil-futur.